Illumma sef jirringrazzja lil JB Stores, Britannia Tours u Bonds. Darbohra niltaqaw, it-tieni ġimgħa, inselmilkom bil-qalb, u hekk kif wara ġurnata nistennew li ħad tibda niżla x-xita madwar sagħtejn ilu ddeċidiet li tiftaħ litteralment is-sema. Ovvjament hemm ħafna traffiku, kulħadd qed jgħidilna l-istess ħaġa u kemm jista' jkun dak li jkun forsi jekk m'hemmx xi qadja partikolari forsi nifrankawha xi ftit illum. Intom li qegħdin issegwuna ngħidilkom li għandna programm attwalment ġimgħa. Literalment ippakjata u biex tament kbir illum ħankunu qegħdin nibdew nurukom ukoll auditions dal-proġett li tant huwa għall-qalbi. Ma min ħanlaqgħukom illum ħanibdew billi nitkellmu dwar attività li ħadd qed titella f'isem il-hospice movement. Fil-fatt xi ħaġa sabiħa ħafna li nieħu gost li anka dawn l-organizzazzjonijiet li jkollhom bżonn lajnuna jorganizzaw dal-attivitajiet waħda minn daw spettakolari ta' St. Paul Choral Society li propju ħajkonna lil Maurice illi ħajkun qed jitkellem dwarha flimkien ma' Andrew mill-Hospice Movement. Iktar tard imbagħad ħanlaqgħukom ma' diversi mistiedna, pereżempju għandna magħna lil Oliver Scicluna f'isem l-Aġenzija Support ikun magħna hawnhekk għall-ewwel darba biex miegħu nitkellmu ftit dwar x'qiegħda tagħmel l-Aġenzija propju f'dawn il-ġranet dejjem tevolvi. Għandna magħna Chris Gruppetta. Chris falli taf huwa pubblikatur dejjem jara kif ħajsib it-talent ġdid u wkoll propju ħanitkellmu dwar ktejjeb verament ħellu li ġelek taħseb ħafna rajtu jien u hekk għad tattar naqra ktieb tfal u ġelni naħseb. Għandna magħna wkoll attwalment dan dik jiena kont libsa naqra ta' IT. Dan huwa filmat li ħadd kmieni iktar din is-sena u l-profju llum kienet ħafna sħana ta' kienar mhux bħal llum ħankunu qegħdin nurwulkom. Iktar tard imbagħad għandna magħna l Danika Kassar illi magħha ħankunu qegħdin nitkellmu din hija Darin. Ma' Danika ħankun qegħdin nitkellmu dwar It's okay not to be okay. Llum hija l-ġurnata din hija ddedikata għas-saħħa mentali u allura ħankunu qegħdin nittrattaw dis-suġġett. Rajna lil Darin u barra Darin ħajkollna wkoll lil Davinja. Dawn huma ż-żewġ protagonisti li propju llum ħajkunu qegħdin magħkom għall-ewwel darba fuq it-televiżjoni. Aħjar nibdew. Ibgħat SMS fuq 9943452. U tista' terbaħ. Bib tal-azzar Maximum Security minn Dem Company Limited valur ta' 1500 euro. Vjaġġi għal żewġ persuni valur ta' madwar 1300 euro minn Britannia Tours. Voucher ta' 1000 euro żeba dekorattiva Oikos minn Bonds. Vjaġġi għal Pozzallom għal Virtu Ferris. Vouchers u rigali minn Maypole, Resin and Membrane Waterproofing Center, JB Stores, Portuguese Laundry and Dry Cleaning, Bonds, Candy Gel u Sopop Omima. Kodba minnant il-publikaturi Merlin. Tinsewx ukoll li meta tagħmlu like fuq il-paġna tagħna tal-Facebook tistgħu terpu wkoll ħafna rigali. Fosthom minnant Ċentro Moda, Urijaġ u Bata.